Il-ħadd wara nofsinhar waqt protesta, il-kap nazzjonalista Bernard Grech reġa' allega biex xiri tal-voti. Berbaqhom, ħlihom u użhom biex jixtri l-voti! Dimmi x'ħaġa ġdida li tingħad mill-Partit Nazzjonalista sa jum qabel il-protesta, id-Deputat Nazzjonalista Ivan Ġej Bartolo qal li hija ta' sventura li l-poplu ma fhemx kif għandu jivvota fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fuq Radju ta' Knisja, Bartolo sa nsitra qal li n-nies ma jifhmux. Jekk jiena nikdeb ħajt li inti gidi, imma ifhem. Ma allura nies jinxtraw mit-tewro? Dak il-level dak il-level ta' votant aħna li għandna. L-iżventura ġiet. L-nies għadhom mhux qed jifhmu. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech infex jgħajjat u jattakka kemm il-darba lill-Prim Ministru Robert Abela. Bis-saħħa tal-Gvern Laburista għaliex jista' jaqbad il-karozza tal-linja b'xejn. Matul din il-protesta li suppost kienet dwar il-kwalità tal-ħajja, Bernard Grech kellu diskors li jixbaħ lil dik tal-Qadda Repubblika, immexxija minn ħud Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina. Grech attakka lil Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa u kif ukoll lill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Bernard Grech kompla mal-messaġġ tal-fazzjoni li poġġietu kap u kienu qudiemu fi Triq ir-Repubblika. Fil-protesta ma naqas ukoll il-ġbir tal-flus bil-bramel.